Fil-programm elettorali l-Partit Nazzjonalista qiegħed iwiegħed li b'finanzjament mill-Unjoni Ewropea jagħmel pipeline tal-gass bejn Malta u Sqallija. Kif ikkonferma l-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil, l-Unjoni Ewropea ġeneralment ma tiffinanzjax l-investiment kollu, għalhekk wieħed kien jistenna li fil-costings li jagħmel il-Partit Nazzjonalista tal-wedi li qed jagħmel kien se jinkludi provvediment li jagħmel tajjeb għas-semm tal-Gvern fin-nefqa fuq il-pipeline tal-gass. Iżda l-istess Simon Busuttil ikkonferma li fid-dokument li ħareġ dwar il-wedi elettorali tal-Partit Nazzjonalista ma nkludewx din l-ispiża daqstant importanti. Il-provvediment fuq il-pipeline tal-gass jiddependi fuq negozjati li qegħdin isiru issa mill-Unjoni Ewropea. L-ewwel irridu nitkellmu mal-Unjoni Ewropea biex naraw kemm l-Unjoni Ewropea tista' tikkofinanzja dan il-proġett. Fil-jiem li għaddew il-mexxej Laburista żvela li l-proġett tal-pipeline tal-gass jista' jiswa ma' 700 miljun euro li minnhom il-Gvern Malti jkun irid joħroġ mal-200 miljun. Xi ħaġa li Simon Busuttil meta kien qed jitkellem ma' ċaħaġġ. Bħalma ċaħaġġ u ħarab milli wieġeb jekk din l-ispiża ġdida u ser taffettwa l-bqija tal-wedi elettorali li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista. Kumbat ikun hemm bżonn dal-provvediment, kif ħajmpinġi fuq il-costings fuq il-budget li fassaltu għal dal-5 snin li ġejjin? Nassigurak illi kif il-negozjati ikunu lesti, ikunu pubbliċi, ikunu miftuħin għall-iskrutinju ta' kulħadd u nagħtu rendi kont tagħhom anki għal-fini tal-budget projections illi aħna qegħdin nagħmlu. Fl-istess okkażjoni Simon Busuttil injora l-appell li sar fl-aħħar sigħat mid-deputati Franco De Bono u Jeffrey Pullicin Orlando biex il-Prim Ministru jlaqqa l-Parlament b'urġenza ħalli jdaħħal il-Whistleblower Act. X'inhi reazzjoni tiegħek taqbel? Insellmilhom jiena kemm lil Jeffrey u kemm lil Franco u nirrispetta l-pożizzjoni tagħhom. X'għadd ieħor. Simon Busuttil qal dan meta kien qed jagħmel żjara lill-komunità kummerċjali ta' Raħal ġdid. Ħareġ insomma, imma ħares kemm tidher xkejken intaw. Tidher iktar xkejken għasek għandek xi 15. Ġibrila di tajba. Biex il-linja Nidher iktar serju mu televizjonu. Mhux għax mhux żgħir xorta. Taf tmur man-nies. Grazzi sinjura, l-għawax kompliment. Dal-kompliment se jiswini ġimgħa. Iżda apparti l-komplimenti f'Raħal ġdid, Simon Busuttil sab ukoll sorpriżi jistennewh. Fosthom ta' żagħżugħ li ffaċċjaħ bitra li l-Partit Nazzjonalista kien bat lil kaċċaturi snin ilu. Jew ħaturini jitra fuq l-Unjoni Ewropea. Jew kellha se taqleb għax weġibtek issa se taqleb li mhux qed naqleb ifhimlu waħda sorbu. Inti qed titkellimni itra li baddilek qabel tħallna mill-Unjoni Ewropea. Li hija kellek ċertu inkwiet. Dak l-inkwiet aħna ndirizzajnieh. Issa jekk 10 snin wara qed tħallas tiktar għall-liċenzja huma affarijiet possibbli. Simon Busuttil spiċċa argumenta ma' dan iż-żagħżugħ u prova jikkonvinċih li l-Partit Nazzjonalista ħareġ u għall-kaċċaturi. Fl-ittra hawnhekk qiegħed għall-kaċċaturi u n-nassaba se jkomplu jippratikaw id-delizzju tagħhom fi sħiħ. Fi sħiħ Sur Busuttil. Is-sħiħ jiena nifhem għallum f'Settembru naqsu l-ħinijiet. F'April daħħalna 50 euro oħra bħala taxxa indiretta biex joħorġu l-kaċċaturi. Inti qed tkellem li jew biex titkellem għall-kamera. Le, titkellem nagħmlu teatrin. Tistgħu titfuhom kollha l-kamera. Tistgħu titfuhom kollha, ġara reporteri, tistgħu titfuhom kollha l-kamera. Jiena għaflek illi fuq il-kaċċa inti rċevejt dik litra u aħna ħriġna qolqna Jiddispjaċini Sur Busuttil. Ħafna jiddispjaċini. Ma bsax fil-Partit Nazzjonalista kellna sansaw. ma naħsibx li qed tkun ġust.